Mela, kulħadd ipoġġi bil-qiegħda. Ringrazzjawkom iżażaħħu Maltin u għawċin. Nilqawkom il-lejla fosna għal messaġġ ieħor mill-Bibja, mill-kelma Alla. Inħeġġiġkom biex daw kollu li intom qed tisimgħu. Number one, ftakar aħna minn hawnhekk nippritkaw xtajt il-kelma. F'kwalinkwa suġġett, f'kwalinkwa tema, jiena b'mod strett, mod rett kontra li qatt niġi nattakkaw xi persuna jew oħra. Ta' kwalinkwa kamp, ta' kwalinkwa denominazzjoni, ta' kwalinkwa temmin. Imma aħna wkoll fl-obbligu bħala Kristjani li nippritkaw il-kelma Alla u bħalma jgħid Alla lil Eżekjel minn mar ma tħares lejlu ċuħ. Jiġifieri jekk jiena ngħid xi ħaġa li inti tgħid da tidejjaqni, da għalija tgħid, number one ħanibda minn issa, kollox għalik li ħanejt. Inkalla x'inti tagħmilha. Ara minn mhux qiegħed mhux ħajkun għalih għax mhux ħajsma' xejn, jekk mhux ħajsma' fuq YouTube u Facebook. Imma meta inti tisma' l-kelma Alla, iva għalik qed ngħid imma għal ħadd personali. Amen. Issa, peress li din hija s-sitt lezzjoni fuq il-Kattoliċiżmu, l-Bibja u Kristjaneżmu Bibliku u nikkamparaw x'jiġi mgħallem fil-Kattoliċiżmu u x'jiġi mgħallem fil-Bibja bl-aktar mod ċar, nixtieq nissigura li l-ħbieb tiegħi Kattoliċi li nħobb il-Kattoliċi, nħobb il-Protestanti, nħobb il-Lati, nħobb il-kulħadd. Jekk inti ta' Kristu titħobb il-kulħadd bil-fors. Tista' tgħid li inti ta' Ġesu ma tħobbx il-bniedem? Ma tistax ta? Għax Alla ħabb il-bniedem xorta. Issa, ma aħna ma nħobbux il-ħażin u l-ħażin li mu dak li Alla jgħidu ħażin. Amen? Issa, huwa taġġiet għalik li jekk inti trid tkun sekur fil-mixja tiegħek u fis-salvazzjoni tiegħek li inti dak kollu li idejja l-Alla, jgħinikket l-Alla, joffendi l-Alla, tagħmlux. Simple as that. Ġifieri nuk li tgħidx il-Pastor Gordon, iqaf. It's not Pastor Gordon. Jista' jkun Pastor Zeppi, ma tagħmilx differenza. Mhux il-pastor, il-kelma, inti mal-kelma kontabbli mhux miegħi. Issa jekk jiena ħanejdlek ejja d-daru bajadli, hemmhekk kontabbli miegħi. Sewwa, imma fuq rigward spiritwali inti mhux lili tittoġob għalkemm jekk toġob lili ħajkonna Kristjaneżmu u mixja ta' Kristjaneżmu ħafna aħjar. Imma pija inti tkun miftuħa l-kelma Alla. Issa ovvjament jiena nħobb ngħidlek isma'ha. Il-verità mhix għal kulħadd. Il-verità mhix għal kulħadd. Ħana kwalifika aktar. Il-verità tal-kelma Alla mhix għal kulħadd. Il-verità tal-kelma Alla huma dawk li għal dawk biss li jobodu l-gideb. Se jekk inti komdu fil-gideb, issa forsi l-gideb tiegħek taraħ verità, għandek dritt. Imma skont il-kelma Alla ħajnkixef bħala gideb. Mela inti issa għamel int, jiena laħan nisforza. Ftakar, inti laħad naqqasli u għala ħażid li xejn. Mal-mertu tiegħi quddiem Alla. Xejn, zero. Imma inti għandek ħafna x'titlef jekk inti tkun superf u tgħid le iqaf. Twaħħal f'ħadd. Twaħħal fl-ebda bniedem, l-ebda sitwazzjoni, l-ebda mara, l-ebda raġel, ħadd. Inti, jien irrida l-verità. Jien irrida l-verità tal-kelma Alla. Irrida jew le. Għax bħalma nafu, il-verità xi kultant tweġġek. Imma m'għandix tweġġek jekk inti m'intix marbut mal-gidba. Ġeneralment, il-verità tweġġa għax mingħajr ma nirrealizzaw inkunu marbutin ma' sistema ta' twemmin li Alla jkun qed jiċċallenġjalek, jisfidalek u qed jipprova jaqlalek mill-eruq. Għalhekk ħafna nies jiġu offenduti. Ma mhux għax il-pastor joffendik, għax il-kelma toffendi. Jiena nipprova noqgħod attent. Ma noffendi lil ħadd bħal speċi jiena mhux ħammu niġi ngħidlek murħu u murħawa jew hi. Mhux ħanejlek hekk, laqqas ħanoffendik nidajlek. Imma jekk inti tħass li jekk jiena qed noffendik għax għedlek xi ħaġa li qed norik bl-aktar mod ċar li qiegħda fil-Bibja u hekk inti taraw tkun sinċir mek innifsek tara li hekk mela mhux jiena. Il-kelma toffendi, il-kelma tiċċallenġjak, sinti għandek kull dritt. Ħanejlkom ħaġa.
Intom ġieli rajtu nies iqattaw il-Bibja. Taf li ma nuħuġ għalija hi. Għax il-Bibja mhux tiegħi. Qasi tiegħi. Qasi hu kien il-ktib tiegħi jien għandi tliet kotba tix qattaħħom wieħed wieħed. Imma l-ewwel ixtrihom imbagħad qattaħħom. Tiġi intik il-kotba kollha li ppubblikajt. Ħallasni u mur qattaħħom għamilhom raħl. Praise God. Mhux ħanaħol. U laqqas nieħu għalija meta xi ħadd joqgħod jaqra qatta l-Bibja. Issa, qabli mhux kulħadd ħajjifhimha bħali. Imma jiena, this is not about me. This is about God. It's about Jesus. Jekk inti tirreġetta l-Ġesu, ma tnaqqas li xejn. Jekk inti taċċetta l-Ġesu, ma żżid li xejn. Tifhmu għaliex ma nieħux għalija jien? Meta xi ħadd jinsulintani u joqgħod jgħajjarni, taf x'qed jagħmel? Qed jaħli l-bżieq. Għamel int, no worry. Imma jiena bħala Gordon ġemma jiena nħobb il-verità tal-Bibja. Issa min ma jħobbix, għandek dak li mbirek button. Change, channel, aqliblu, delete, block. U għara ma tmux taħseb li ħanitlef minuta rqat imħabba fajk. Simple as that. Amen? Mela, ejja nkunu sinċira, ejja nkunu umli tfisser, ejja nkunu umli li bħalma qalet Marija lill-Alla, ħajsir minni skont kelmtek. Ngħidu bħal Ġesu. Għamel minni dak li trid int. Inti dak jekk inti tkun Kristjan ġenwin, inti tkun kapaċi tgħidha, no? Tkun kapaċi tgħidha. X'hekk inti għadek ma wasalx fil-punt f'ħajtek fejn tgħid l-Alla għamel minni dak li trid int. Ir-rida tiegħek għadha fin-nofs. Amen? Mela xtejt il-Bibja, jekk il-Bibja, simgħuni, għax jiena din is-sezzjoni ta' tal-għajm huwa il-Kattoliċiżmu marbul mal-Bibja il-kelma tal-Alla. Però hemm talim bħalma ġilettilkom u qed ngħidilkom kull ġimgħa biex il-Kattolċi jifhmu li din mhix kwestjoni ta' xi battalja kontra l-Kattolċi, imma hija ta' qarbil tal-kelma tal-Alla u il-kelma tal-Alla tesponi dottrini u talim żbaljatissimu li hemm fil-Kattoliċiżmu ta' Ruma. Issa, bħalma tafu għal min isegwini, jew isegwi dal-messaġġ jew dal-fellowship u dal-channel, regolari jiena ġieli indirizzajt dottrini ta' kampijiet oħra, ortodossi, protestanti, anka evanġeliċi. Ara ma taħsibx li il-dottrini kollha evanġeliċi kollha ġestax ara dawk evanġeliċi jekk naċċetta kollox, le ma naċċettax kollox. Anzi kollox narbel mal-Bibja. Issa, jitkollok daqxie għarfien u jitkollok il-revelazzjoni tal-kelma tal-Alla, ovvjament. Jiena nistanilek imma fil-Bibja qiegħda, imma ma tkunx fil-patt il-ġdid jalina, allura vera tkun fil-Bibja. Amen. Jiġifieri kollox tkun fil-kuntest tiegħu fl-ispirtu tat-Testament ġdid. Qed tifhmu? Alleluja, kulħadd qed jifhem? Mela jgħidlu l-Ispiritu Santu u għajda minn qalbek, jgħidlu l-Ispiritu Santu kellimni. Amen. Mela, ħan assigurakom eżis Kattolċi, mhux għax għandha tagħmel differenza, onestament. Imma biex nassigurakom li jiena m'għandi xejn kontra l-Kattolċi. Il-Kattolċi nħobbhom bħalma nħobb il-kulħadd bħala proxmu tiegħi, imma f'Malta il-maġġoranza tan-nies ġew imtella Kattolċi Rumani. Amen. Mela, ħammorru fl-iktar skritturi li huma popolari. Illum ħankompli nitkellem fuq il-Bibja u t-talim tal-reliġjon ta' Ruma Kattolika fuq rigward l-interċessuri u l-medjaturi. Il-ġimgħa l-oħra bdiġà bdejt titkellem fuqha, imma hemm ħafna iktar xi tgħid, forsi hopefully bl-għajna tal-Alla nispiċċaħ illum. Għaliex hemm iktar xi tgħid, għax inti ċertu affarijiet nemmnuhom għax sempliċement hekk fil-Bibja. Però mbagħad xi kultant meta inti jkollok il-ġuħ tibda titlob iktar, tibda tfittex iktar. Imma għaliex hekk? Vera l-Bibja tgħid hekk,
Imma għaliex hekk. Mbagħad meta tistudja għaliex hekk, jidħol joħroġ iktar revelazzjoni, joħroġ iktar laħam. Amen? Issa, ħammorru fuq l-iktar waħda mill-iktar skritturi popolarissimi li suppost kull min għandu xi qatra mħabba lejn Alla, Ġesu Kristu għandu jkun jaf ablament. Ġwanni 14, vers 6. Amen? Ara xi tajt. Wieġeb Ġesu. Jiena huwa it-triq. Mhux jiena triq. Jiena it-triq. Bl-Ingliż nippreferija. Not I am a way, I am the way. Jiena, I am not a husband of Mariella, I am the husband of Mariella. Aren't you glad? Mela, it's exclusive, not inclusive. Di mhix dottrina kulħadd okay. Titlob kif titlob, okay, le. Jew kull murantalla kif tmurantalla ma tagħmilx differenza. Le, tagħmel ħafna differenza. Anzi tagħmel differenza kollha. Wieġeb Ġesu jienu triq, I am the way. Kulħadd jgħid the way. Mela if he is the way, there is no other way. Jekk huwa it-triq, m'hemm l-ebda oħra triq. Imma l-Kattoliċiżmu jekk jgħallem? Le? Ħa ngħidu hekk, ismgħuni sewwa x'naħseb xi ħadd femni ħażin il-ġimgħa l-oħra li mhux ħadkun l-ewwel darba. Il-Kattolċi, id-dottrina Kattolika temmen li bħala salvazzjoni Ġesu biss jistalvak, jiġifieri bħala persuna Ġesu biss. Il-problema fil-Kattoliċiżmu hija li biex tasal għal din l-imbirka salvazzjoni hemm ħafna loopholes. Ħafna. Sagramenti, wedit, sagrifiċċji, indulġenzi. Sewa, jidħlu ħafna affarijiet li jembagħad allura it-triq id-dritta tant saret komplikata li m'għadix dritta. Jiena l-ġimgħa l-oħra qed statement u nixtieq nagħmilku naf li qed jisimgħuni Malti dal-messaġġ jisimgħuh Malta kollha x'issa joħroġ fit-televiġin. Isimgħu. Morru fuq persuna kattolika ferventi. Jista' jkun saċerdot. U b'rispettu mħabba, tkunux pastażi, b'rispettu mħabba. Ejdlu, x'nista' nagħmel biex insalva? Jiena fl-esperjenza tiegħi għadna qatt ma sibt il-ħadd jaf ir-risposta. Jiena, sa forsi inti l-esperjenza tiegħek tkun differenti. Ara, jiena bħala Kristjan naf x'nista' ngħidlek. Ngħidlek trid temmen li Ġesu Kristu huwa l-iben tal-Alla. Trid temmen li Ġesu miet għalik fuq is-salib. Trid temmen li Ġesu miet mat-tielet jum ir-xoxta u llum huwa ħaj. Jekk inti dan temnu li għolja bendalla li salva u dan kollu għamlu biex jisalvak u inti taf li ma tistax issalva b'emilek biss, int issa finqas minn 5 minuti tista' ssir Kristjan. U l-pożizzjoni tiegħek quddiem Alla li għadha kif sirt f'5 minuti Kristjan. U l-pożizzjoni tiegħi li inni Kristjan 30 sena tkun eżattament l-istess. L-istess. Iffavorit, maħfur, mifdi, ikkonsagrat, imqaddes l-istess, xejn. Issa iva, nemmen li hemm fil-Bibja titkellem l-aktar moċar li hemm ranks ta' responsabilitajiet, ta' delkiet, dak iva. U jeżistu. Sewwa, imma as far rigward fuq ta' salvazzjoni, jien li jien Kristjan 30 sena, ministeru 27 sena, 28 sena, m'għandix daqsxejn iktar favur quddiem Alla għas-salvazzjoni minnek. Xej. Għas-salvat biss bil-grazzja permezz tad-dem ta' Kristu biss. Xej. Imma fil-Kattoliċiżmu tittamel ruxmata elenku ta' dottrini u ta' ħafna affarijiet.
Allura hemm differenza. Għaliex daqshekk komplikata? Inti tista' ssir Kristjan issa. Tista' ssir Kattolku issa. Mhux għax qed ninkoraġġik biex isir, imma tista' ssir f'ħakkatajn Kattolku le. Apparti li għal dawk li segwew is-sensiela ta' tagħlim, il-kelma Kattolku ma teżistix post wieħed fil-Bibja. Kull min jimxi dak ma' Kristu jissejja Kristjan. Amen. Imma billi tgħid li int Kattolku m'intix ħattelfek il-ġenna b'daqshekk. Imma jekk inti tolli il-Kattoliċiżmu u il-Papa, il-Qaddisin, il-Madonni ta' kull għamla u ta' kull xorta u ta' kull isim, hemm ċans serju li laqqas għadek bdejt tal-triq tal-ħeda dejje. Għaliex fil-Kristjaneżmu l-unika triq, l-unika verità, l-unika ħajja hija Ġesu. Period. Jekk m'għandekx il-Ġesu, m'għandek xejn. Xejn. U għadek mitluf. Għadek fidri ta' telfin. Tgħid li mal-Kattolċi, mod ġenerali, għandhom il-Ġesu. Imma l-Ġesu plus. Kristjani salva b'Ġesu biss, m'hemmx plus. L-unika plus huwa s-salib. Dak, għax meta tħares lejh tara plus. Neġi. Amen? Mela, jekk Ġesu huwa l-unika triq, m'hemmx oħra. Jekk Ġesu huwa l-unika verità, m'hemmx oħra. Jekk Ġesu huwa l-unika ħajja, m'hemmx oħra. Moħħkom hawn. Di faċli, però hija revelatorja u revoluzzjonarja fl-istessin. Għal min speċjalment għandu ruxmata frijaj ta' toroq u sideways. Tifmen? Għaxġa jfisser, jekk Ġesu huwa l-unika triq, mela t-toroq l-oħra kollha huma xejn. Ġesu jgħidlek li jiena l-unika bib, m'hemmx bib ieħor. Isimgħu nisew Kattolċi li tħobbu l-verità. U jekk tħobb il-verità, kulli maħabba u rispett, m'intix ħatibqa' Kattolku. Issa int, jien ma nitlef u ma nigwadanja xejn u ma nitlef xejn u ma nigwadanja xejn. Imma jekk Ġesu huwa l-unika bib, l-unika bib, I am the door, not I am a door. Heaven does not have many doors, one door. And the name of that door is Jesus again. Again! Mary is not a door, not even a window. Idaw kontra l-Madonna. Ħanejda xaħra, tuħu xalik. Tkunx ignorant. Maħniex kontra l-Madonna. Mandi l-ebda interess. Għall-ebda raġuni nkun kontra ħadd jiena favur il-verità biss. U wara kollox għalfejn għandi nkun wara kontra omsidi Ġesu. X'inhu l-motiv? Mandi l-ebda motiv u interess nkun kontra Marija omsidi. Imma Ġesu Marija xi darba qaltilkom ejja għandi biex issalvaw, jew biex infejjaqkom, jew biex taħfrilkom nubietkom, jew biex fil-Bibja, mhux fil-viżjonijiet li kontradixxu rixmata skritturi fil-Vanġelu, fil-Bibja. Le. Marija qatt ma xi darba għamlet lila f'dik il-pożizzjoni u laqqas Ġesu qatt m'għamilha. U laqqas Alla l-Messier ma qatt m'għamilha. Hija importanti ħafna u nemmen li għadha l-ġenna u nemmen li Alla mli l-unuri kollha. Għamlet sema, għamlet il-ministeru tagħha. Hija qaddisa, hija mbirka. Għalija setet kienet l-ewwel qaddisa. Ma tagħmilx ma tfixkilniex. Imma mhix il-bib. Ma twasslekx għand Alla Marija. Tgħid li Marija fil-tiġ ta' Kana qaltilhom biex imorru għandu. That's right. Infatti darba Kattolku tal-mużew tal-affarijiet jew jaħdem fil-ktib tal-kotba li jembla tal-bajda. Għalli dak li. Għalli brother, għalli jiena naqbel miegħek ta'. Għalli li l-aħwa Kattolċi tiegħi, għalli ngħidulhom hekk. Allora intom dejjem tippritkaw għax Marija twaslek għand Ġesu. Jien taf x'ngħidulhom? Wasalt.
Dak għat-tolku qed jitkellem mhux Gordon Ġemmanxin. Wasalt? Mela jekk wasalt, toqgħodx terġa' lura reverse. I mean, I loved it, għetlu xbien ħannu zadi, ta' bis serjet għednejdilkom ta' wasalt, kattolku. Intom li dejdu tipritkaw il-ħmerijiet, waħda minn daw ħmerijiet hija Marija twaslek għan Ġesu. Ok, nassumu. Issa biblikament manna xej. Għanna eżempju wieħed fit-tix ta' Kana, kienet li biżejjed, warbet minn nofs, u għaltilhom għamlu dak li jgħidilkom hu. Praise God, orre. Wasalt. Jew għadha qed tfittxu. Għal dawk li forsi li dak kemm qed ikun kiesaħ, qed inkun veritier, qed inkun ġenwin, qed inkun lejali lej Kristu, qed inkun lejali lej il-kelma tiegħu. Simple as that. Tittobodni, għamelin. Ftakar titmur qalbek pura qudiem Alla. Good luck. Jien ma nobot il-ħadd. Imma nobot il-gideb. Mhux qed inkun kiesaħ, qed inkun veritier. Inti forsi xud minnkom forsi tgħidx dak kiesaħ għax inti ma tistax niżilha lilek omrok imqarraq. And it's a hard bone to swallow. But one day you're going to have to swallow it. Because only the truth will set you free. Il-verità biss teħilsek. Mhux taħseb jien, x'naħseb jien l-opinjoni tiegħi. Ħela ta' ħin, taħlix ħinek iktar. Għandek kull dritt tirreġetta kull kelma li net. Għandek kull dritt. Però attent, tobodnix. Mhux għalija. Ma tellifni xejn tobodni li. Ma tellifni assolutament xejn li l-qudma. Inti titlef ruħek qed nafżak issa. Tobod il-ħadd għax inti titħobb il-kulħadd. Ġesu jgħidlek anke li l-dawat jekk titħobb. Tobodx il-min jgħidlek il-verità. Obot il-gideb. Amen? Laqas minn għalek il-gidba tobodux. Imma l-gideb tiegħu obodu. Amen? Mela, l-unika triq, l-unika ħajja, l-unika verità, l-unika triq, l-unika bieb. L-unika Alla. L-unika Salvatur. Kollha daw klim daw kollha bibja bil-bida. L-unika. Atti 4:12. Atti 4:12. Daw skritturi li rajnihom il-ġimgħa l-oħra. Naraw fejn naslu b'dan Tella. Għax tiġa ma skrittura waħda mill dal-ħin kollu. Fħadd ħliefu, kulħadd jgħid fħadd ħliefu ma hemm salvazzjoni. Għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor mod lill-bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Ħanejdikom aħwa. One, ċarissima oħra, isalvak biss Ġesu. Isalvak biss Ġesu. Jekk jiena naċċettaw l-Ġesu u nirreġetta it-talim fuq li l-kattolċi jgħalmu, mhux il-kattolċi jgħalmu, il-kattolċi jiġu malma. Il-mexxejja tal-kattoliċiżmu ta' Ruma jgħalmu li titlob il-daw turru nqas għad-desin. Jekk inti tirreġetta dak it-talim u żomma Ġesu x'titlef? Zero, ma titlef assolutament xejn. Xejn. La ħajrabja Alla miegħek, la ħajrabja Sant'Antnin, la ħajuħalih Padri Piju, xejn, ma titlef xejn. Imma jekk inti titlob il-daw il-qadisin kollha u tirreġetta l-verità ta' x'qal Ġesu, titlef kollox. Ikun aħjar għalik li qatt ma tulid. Mela jgħid li min qiegħed fl-aħjar pożizzjoni bejni u bejnek. Jiena nirreġetta daw il-ħmerijiet duttrini, ħmerijiet eretiċi li ġew minn Ruma, kollha nirreġettahom. Ma nirreġettax għal Ġesu. Għal Ġesu huwa dottrina pedamentali fundamentali dogmatika għalija.
Alleluja. Amen. Ħanejdilkom eżis kattolċi, eżis, għax Alla jħobbok, ovvja. Eżis. Intom li titolbu l-Padri Pio. Intom li titolbu l-French tal-Arb. Intom li titolbu il-San George, għax għamluħ għaddis. Ejli, kun onest. Forsi l-Maltin uħossu għom gburin għax għandhom għaddis jaqbes għal-jom. Nista nassigurakom laqqas jaf li tiżistu. Dawk li intom qed titolbuh. Sewwa, jaf li kien Malti ovvjament, imma fis-Saltna Talla m'hemmx Maltin Awċin Arab Lut, il-Bibja tgħidlek hemm poplu wieħed Kristjan ta' Kristu. Sewwa, imma ħanilek xi ħaġa. Bħala Malti, nirringrazzja l-Alla għal Dun George u ftit fuq ħajtu qrajt. U mid-dera għamel ħafna ġid u grazzi Ġesu pridka l-Vanġelu bil-mod kif kien jafu u jalla Alla taħ il-ħajja dejjem. Jalla. Però fl-aħħar mill-aħħar, li personali, Dun George, x'għamilli? Li personali, Padre Pio, li huwa number 1 ġewwa l-Italja fost il-Kattolċi u Ġesu number 5 Alla jbierek. X'għamlilkom lilkom Taljani Padre Pio? X'għamillek Padre Pio? X'għamel għalik Padre Pio? X'għamel għalik? Nemmen li kien raġel sew? Nemmen li kien raġel sew? Għandi dubji serji fuq peress li ovvjament hemm stejjer li dak kien jiġi msawwat mid-demonju. Mhix xi ħaġa sabiħa da li tiġi inti tgħidli qed tiġi msawwat mid-demonju. Għax l-unika nies ġew msawda fid-demonju fl-Atti tal-Apostli kapitlu 19 propja għax ma kinux ta' Kristu. Għax il-Bibja tgħidlek fil-ktib ta' Mattew 19, fil-ktib ta' Luqa 10 vers 17 sa 19. L-ewwel Ġwanni 5 vers 18 u 19 tgħidlek lill-Kristjan moħħokaw. Ix-xitan laqqas jista' jmissu. Aħseb wara kemm isawtu. U mbagħad nagħmluk qaddis. Biex miljuni jitolbuk. Hija ereżija. Hija dawa. Li ħafna Taljani, inkluż Maltin, jitolbu l-Padre Pio, meta Padre Pio hemm ċans laqqas qiegħed ħdej il-Missieħ. Għalija jista' jalla jkun. Għalija jalla jkun. Għara ma tmux qed ngħidlek li jiena nixtieq li xi ħadd ma jisalvax. Imma jien nagħmlu mod għandu l-oppost fil-glorja tal-ġenna da. Jien nagħmlu mod bil-kontra, għandu għalija x'għamel. Li x'għamel li Padre Pio. Imma mbagħad jekk insaqsikom Maltin, Ġesu x'għamel għalik? Qed taraw id-differenza? Qed taraw kif ir-reliġjon tamik u ġibek balalu temmen il-ħmerijiet? Għax dawn ma ħmerijiet, huma ereżijiet, dawn huma dottrini eretiċi. Mhux ġastu hija b'daqshekk x'fiha. X'fiha? Jekk inti tifhem l-Iskrittura, b'revelazzjoni qed iġġib id-dem ta' Kristu fix-xejn. That's not a joke. Amen huwa. Ħobb il-verità, itlob l-Alla jtik il-grazzja. Tara l-verità. Kun umli. Fejn ma tafx staqsi. Fittex. Kun umli. Jekk jiena kont kattolku ferventi. Jien kont kattolku ferventi da. Jiena kont namela mal-qassisin, kont niġri mal-qassisin meta kont żgħir, kont il-mużew. Għamil żmien aħna naħseb li ħansir qassis. Bis-sejda ngħidlek da. Ġifieri ma kontx xi ħadd li għala bibi mill-Knisja, kont ferventi fil-Knisja Kattolika. Il-qassisin kont għamilta magħhom kienu ħbieb tiegħi ma kinux l-edewwa tiegħi. Meta kien hemm tnejn jippruvaw jabbużawni, xorta ma reġettajthomx u ma reġettajtx il-Kattoliċiżmu. Ma ħallejthomx by the way biex kunu tafu. Imma
Ma reġettajtom xax kienu kattolċi, xorta ċettajtom. Imma reġettajt mbagħad il-kattoliġizmu ta' Ruma, mhux ta' Kristu, fejn żiedu turrun elenku da' dottrini li igidbu il-kelma ta' Kristu. Allura dik l-għażla xi darba ħajkollha tagħmilha. Int minn xi darba ħajkollha tagħmilha. Amen? Thank you, Lord. Mela għatti 4 vers 12 ħadd ħlief u ma hemm salvazzjoni għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor. Moti lil Maltin li bih il-Maltin jistgħu jkunu salvi. Il-bnedmin ti. Jekk m'hemmx isem ieħor, daw l-ismijiet kollha li intom tollu u l-patruni tar-raħal. Għandna kattolċi jitolbu lin-nanna. Jitolbu lin-nannu. Jitolbu l-isfijiet li mietu, l-papiet li mietu. Ġessu, issa ħadd instema bombastika, imma meta taħseb fuqha hekk qed tagħmluh. Ġessu mhux biżejjed għalikom. As simple as that. Intom qed tgħidulu Alla, mhux biżejjed Ġesu. Għandna bżonn il-daw il-qaddisin li by the way mhux int għamilthom ta' għamilthom Ruma, ma tifhmu? Rumani kapitlu 8. Anzi morru l-ewwel Timotju, l-ewwel. Daw skritturi diġà dejnihom il-ġimgħa l-oħra, ma tantaw nuqqas tarfin bibliku, għalija dan huwa ħalib, għalija jiena qisni qed nagħmel main course bħalissa u ħlif ħalib min ixtiekol. Imma għal ħafna hija biċċa laħma ħoxna di. U għad baqanna ħafna xi ngħidu dan. Ħafna xi ngħidu. Ħantikom honestly. Kunu onesti miegħi, come on, kunu onesti. Intom tafu, jekk inti ta' Kristu anka jekk m'intix għal ġid tiegħek stess, li inti nagħmel x'nagħmel jiena inti titħobbni u tirrispettani xorta. Tajjeb? Vera dan jew le? Vera jew le? Inti x'tagħmel x'tagħmel jien nħobbok u nirrispettak xorta bħala uman għalmenu. Bħala proxmu xorta nħobbok u nirrispett. Dik unquestionable. Imma jekk inti llum tibda taqbad nifgidba llum. Taqbad nifgidba għada. Taqbad nifgidba il-ġurnata ta' wara. Tibqa' taf dani. Amen, għaw xaħat f'sensi. Mela għaliex reliġjon mimlija gideb, tgħid li ma fija ħafna verità. Ejja, u mimlija gideb ukoll. Għaliex kompli taf da? Jew ħanafda l-Ġesu Kristu, jew ħanafda xjejt ir-reliġjon ta' Ruma. U tnejn mhumiex kompatibbli. Mhux kompatibbli. Issa għamel int. Ma l-għażla xi darba ħajkollok tagħmilha. U iktar li smajt dal-messaġġ. Anke jekk smajt da biss sissa tiġa biżejjed. Aħsib jekk tisma' l-kumplament u dak kollu li diġà għedna. Meta intom ixxandu l-verità, tiġġieldu ma' ħadd, ħallu l-verità titkellem għaliha. Toqgħodx taqbżu min jajjarni, ħallih jajjarni. Li mertu quddiem Alla tiġibli u barkiet. Il-proverbju Malti qiegħed fil-Bibja. Id-deni li tixtieq il-darek jiġi f'darek. Dak fil-Bibja jagħtaf. Bħala prinċipju. Mhux b'kelma b'kelma qiegħed imma prinċipju hemm qiegħed. What you sow is not what I reap. What you sow is what you reap. Dak li tiżra mhux dak li jiena naħsed, dak li tiżra int taħsed. Fil-prit tal-proverbi jgħidlek, jekk inti tpatti b'deni lil dak li għamillek il-ġid, ix-xitan qatt ma jitlaq minn darek. Il-ħażin, evil, the Bible says, evil will never depart from your house. Would you like to have devil as a companion at home? He would like to volunteer. And I'm not joking. So weigh your words carefully.
Arbel klimek sew. Arbel l-attitudni sew. Issa kiena weġġajtek b'xi ħaġa ħfilli minni xawer, imma jiena bejn tnajjar il-ħadd jiena tnejlek skrittura, xtajt l-skrittura biss, full stop. Amen, għandek kull dritt tiċħada. Għandek kull dritt temmen kollox l-oppost. Fidejk. Fidejk. Imma għaw ħafna nies li jieħdu pjaċir jisimgħu il-kelma tal-Alla. Eluf gbar qed iduru lejn Kristu. U ngħidilkom madwar id-dinja, eluf gbar minnhom huma mill-Knisja mir-reliġjon Kattolika ta' Ruma. Qed isiru Kristjani Bibliċi, mhux ta' tradizzjoni tul pappastarjeżmu. Għatu glorja lill-Mulej. Grazzi Ġesu. Amen? Tgħid li ara issa mhux hekk kif qed titkellem. Ereżijiet. Mela, hekk inti gidba xi tgħidilha. Gidba xi tgħidilha. Gidba tgħidilha. U qed igidbek mhux il-pastor, qed igidbek Kristu. Di mhix xi ħaġa ambigwa, imma affarijiet li huma fil-Bibja ambigwi. Forsi tgħid hija this can go this way, this can go this way. Imma affarijiet li huma ċarissimi. Issa dak li huwa ċarissimu m'hemmx ambigwità fuqu. Hemm affarijiet li huma falsi, forsi tista' tifhem ma jekk u tista' tifhem. Tista' hemm, imma aħna nitkellmu fuq ċar. Fuq dak li huwa ċar. Amen? Thank you Lord. Morru fl-ewwel Timotju 2. Qed nirrepeti li l-nifsi, mamma mija qed nirrepeti, imma isma' mhux ħankun l-ewwel wieħed. Pawlu Filippin kapitlu 3 qal jiena nerġa' nirrepeti dak li diġà għallimtkom biex insaħħaħkom dak li intom tallimtu. L-ewwel Pietru kapitlu 1 jgħidilkom l-istess ħaġa, jiena qed nerġa' nirrepeti, nerġa' nfakkarkom f'dak li stallimt li diġà għaddejtilkom biex intom tissaħħu fil-fidi tagħkom. Jiġifieri tgħid li pastor dati ġa nafu jiena, praise God. Kelma waħda kol m'għandek bżonn il-lejla, biddillek ħajtek kollha. Kelma waħda. Jiena ħanamel sija bej wedu ieħor. Imma kelma waħda biss kol m'għandek bżonn. U tixillek bozza. Alla jtik revelazzjoni fuqha. Amen? Vers 5 ismaw, l-ewwel Timotju 2 vers 5. Di meta rajta, bdejt kif jista' jkun il-Bibja tgħidlek u li qalu li Padri Pio huwa medjatur. Santa Teresa medjatura. Santa Rita medjatura. Madonna medjatura. Kif qalu li daw il-medjaturi kollha? Meta Alla jiġi jgħidli li medjatur wieħed biss-sem. Lil min ħanemmen? Taf min ħanemmen? Xejt Alla. Stajt kont ommi, skan kajt missieri. Infatti jiena ma tisir Kristjan, il-familja tiegħi kella terremot. Pero kella bżonnu, għax kienet mibnija fuq ir-ramel. Ma mbagħad ma tasirna Kristjani, ġejna mibnija fuq il-blad. Alleluja! Halleluja! Għax wieħed u Alla, wieħed hu l-medjatur, wieħed! Bejn Alla u l-bniedem. Wieħed! Imma, m'hemmx imma. Il-Bibja wissik iżżidx mal-kelma tiegħu, iżżidx mal-kelma tal-Alla. Imma dan il-bniedem huwa Kristu Ġesu. Amen? Medjatur, mela, Lut 7, imma memorizzaw daw l-iskritturi. Ħalli tagħtuhom mill-leżiżaħ huwa tagħna. Kattolċi, għal min huwa bil-ġuħ, min mhux bil-ġuħ tagħtihom xejn. Ħalli huwa ikomplu jiklu mill-ħmerijiet ta' Ruma. La ma jridux, hekk iridu tuhom bl-abbundanza. Vers 25. Lut 7:25. Isimgħuha. Għalhekk ukoll huwa jista' jsalva għal kollox. U Ġesu jista' jsalva lil dawk li bih jersqu lej Alla. B'min nersaq lejn Alla jien? B'Marija, bil-qaddisin, bis-sagrifiċċji tiegħi, bl-opri tajba tiegħi.
Nixtieq nagħmel survey f'Malta. Ħannara kemm hawn Kattolċi jafu x'inhu l-Vanġelu. Sar fl-Amerika. It was disastrous. U mhux ħanipretendi xi revelazzjoni kbira. Għax meta saqsejt f'Malta, saċerdot Malti, sweet, friendly, hello. U saqsejtu x'inhu l-Vanġelu? Ma kienx jaf. U tgħid li pastor u qed tkessaħx. Hemm xi tkessa, l-verità tgħidlek. Il-verità. Wara li jagħmel 25 sena jiċċelebra s-saċerdozzju tiegħu. Fil-parti tal-25 sena saċerdozzju. Qedlu brother ħasasek mis-sossejja. Ma kienx jaf biex jiena ġej. Qedlu x'inhu l-Vanġelu? Ngħidlek x'għalli. Ħobbu lil xulxin. Għalli mhux nħobbu lil xulxin. Qedlu brother. Qedlu il-Buddisti jistgħu jagħmlu hekk. Il-Musulmani jistgħu jagħmlu hekk. L-Atei jistgħu jagħmlu hekk. Qedlu li kieku jiena kont l-isqof ta' Malta, illum inti toħroġ minn dan il-festin tiegħek stess arwien mingħajr il-libsa ta' saċerdot. Qedlu għax illum inti wara 25 sena ma kontx kapaċi tirrispondini mistoqsija daqshekk bażika. Mhux xi teoloġija kbira, dottrina ta' barra minn hawn. Bażika. Intom li qed tarawni, intom li intom hawn preżenti, intaf x'inhu l-Vanġelu? X'inhu l-Vanġelu? Taf x'inhu l-Vanġelu int? L-kelma Alla mhix il-Vanġelu. Fail. I would have failed you instantly. No. Il-kelma Alla mhix il-Vanġelu u laqqas mill-Vanġelu hija l-kelma Alla. Il-kelma Alla fija il-Vanġelu, imma mhux il-kelma kollha Alla hija il-Vanġelu. Il-Vanġelu huwa messaġġ speċifiku li mingħajr tista' tkun taf il-kelma kollha u jekk ma tkunx taf il-Vanġelu xorta ma salvax. X'inhu l-Vanġelu? Għaw xaħat jaf x'inhu l-Vanġelu. X'inhi s-salvazzjoni? Brava, jiena raġel mitluf, li nixin salva, kif ħan salva Għajdli. Min metalija? Ġesu metalija? X'għamil x'iktar? Ħadnu bit-tiegħi fuq u x'iktar? Ħallas id-dejn li kelli quddiem Alla x'iktar? Mibgħut minn Alla x'iktar? Ġi fil-ġisem x'iktar? U għamil l-inwiet wara 3 ijiem. U x'iktar? U x'irid nagħmel? U Ġesu għadu qed jgħix fuq l-lemin tal-Alla. U x'iktar? U jiena x'irid nagħmel biex insalva? Irrid nemmen fih, jiena nemmen fil-bambin, Mhux irrid nemmen fih, irrid impoġġi l-fidi tiegħi fih u f'dak li għamel għalija. Dak huwa l-Vanġelu, jekk jiena naċċettaħ b'qalbi, instantanjament nagħmel l-ikbar transfer f'ħajti minn mitluf għal salvat, mid-lam għad-dawl, mill-mewt għal ħajja ta' dejjem. Halleluja! Dak hu l-Vanġelu, il-Bibja tgħidlek Pawlu jgħid, żommu l-Vanġelu sempliċi. Tikkomplikawx. Il-ġimgħa l-oħra jiena kont ma' uliedi. Qed nitkellmu ma' xi ħadd, konna ħdej ħal-qormi, ħdej dak il-muallemek ta' ħal-qormi. Kien hemm barrani u f'5 minuti x'għandna l-Vanġelu, qedlu les biex taċċetta l-iva. Qedlu les biex jitlob miegħi biex inti tagħti ħajtek il-Kristu temmen li Ġesu li bent Alla u tgħidlu jiġi f'ħajtek ħajsalvak. Les għal-iva. Għażek, finqas minn 5 minuti salva. Daqshekk biss. Xi trid tagħmel iktar? Jekk tagħmel xi ħaġa iktar in biex issalva, mela Ġesu m'għamlix biżejjed. That's it. Issa kompli jimxi miegħu. Kompli jimxi. Għażek. Nassugurakom. Jalla jinsbaljajt. Anzi, ħanejt jalla jinsbaljajt. Il-maġġoranza tal-Maltin ma jafuħx dak.
il-maġġoranza tal-mexxejja kattolċi ma jafux da. Anzi għandhom diffikultà xi wħud minnhom joħorġu ħċaru tont hekk. Tgħidlu ejja tassaġġarahomx. Try it. Prove me wrong and I will be glad to be proven wrong. Ġimgħa d-dieħla jew meta jiġi nilkom aħwa kelli żball, grazzi mulej li jiena kont ħażin, kont żbaljat dak li qed ngħidilkom. Nirringrazzja Alla li kont żbaljat. X'inhi tirringrazzja Alla kont żbaljat? Mela, għax jekk jiena żbaljat, fisser li grazzi mulej hawn ħafna iktar għarfien milli qed naħseb. Grazzi mulej. Amen aħwa. Thank you Jesus. L-ewwel Ġwanni, kapitlu 2. L-ewwel Ġwanni 2, mhux ħan ilħaq. Mamma mia Ġesu ħani. Ara. One, two. And a bit. U kull ma għamiltilkom jgħid il-biċċara biss. Aħjar biċċaw tajba. Amen. Kemm xtaqt nidħol iktar in deep illum? Xtaqt nidħol iktar deep fuq għaliex? Għaliex Ġesu? Għaliex Ġesu biss? Ma nistax nitlob il-qaddisin jekk titlob il-qaddisin ma jismanix Alla. Le, ma għaliex? Ma mhux għaliex biss, mhux għalhekk biss. Ħa ngħidilkom minn issa għalkemm hemm ħafna xtaqt ngħidilkom skritturi. Ir-raġuni moħħkom wara Maltin eżis, Maltin, Kattolċi, Ortodossi. Hemm turrun skritturi, morru aqraw sew, studjaw kulluh. Lut 9 u Lut 10, morru studjawhom sew. Hemm Kolossin, kapitlu 1, Kolossin 2, Efesin 1, Efesin 2. Ir-raġuni, il-mulejtikom il-grazzja tifhmuha di u taqbduha, mhux biex tisimgħuha biss, taqbduha sew. Ir-raġuni hija di, għax Ġesu huwa l-ħarruf tal-Alla li jneħħi mhux jagħti id-nubit tad-dinja. Issa, biex inti tneħħi d-nub tkun perfett Alla biss. Fit-Testament il-qadim kienu kellhom ħafna liġijiet, 613 il-liġi fit-Testament il-qadim. Biex timxi malla u kienu jiksruhom. Però anka b'dawk il-kmandamenti kollha xorta ma setgħux jidħlu fil-preżenza tal-Alla. U kienet temporanja. Però l-unika mod li jistgħu jidħlu fil-preżenza tal-Alla temporanjament kien permezz tad-dem tal-ħaruf. Ma stajtx iġġib xi judolu, jew xi profeta, jew xi re, jew xi saċerdot, permezz biss tad-dem tal-ħaruf biss kont tidħol qudiem il-preżenza tal-Alla inti biss. Issa niżu għat-Testament il-ġdid. Ġesu huwa l-ħaruf tal-Alla li kien dak fit-Testament tal-qadim kienu kontinwament sena wara sena, ġimgħa wara ġimgħa joffru daw il-ħrief. Li kontinwament nubietom kontinwament jiġi maħsul, anzi motti fil-Bibbja tgħidlek, motti, kipor. Fit-Testament il-ġdid issa, Ġesu mhux jagħti d-nub għalhekk mid-darba għal dejjem, sagrifiċċju darba għal dejjem, mhux sagrifiċċju kull ġimgħa. Allura issa Ġesu neħħilek id-dnub minn qudiem Alla darba għal dejjem. Imma issa Ġesu jgħidilna li aħna niftakru f'dan kuljum u nagħmlu tifkira, tisseħħit qarbina. Imma t-tifkira ta' dak x'għamel mhux li qed imut kuljum. Mhux qed jiġi mxerred demmu kuljum, id-demm huwa diġà ġie mxerred, però hemm ħasla kontinwa, passat, preżent, futur. Għaliex it's the flow, hija l-flow dik ix-xmara tad-demm prezzjuż ta' Ġesu Kristu. Tiflow hija kontinwament. Amen. Allura inti fit-Testament il-qadim, fit-Testament il-ġdid, ir-raġuni li Alla ma jisimekx jekk titlob f'isem il-Madonna b'kull rispett u onur lej si Ġesu Kristu. Għaliex Madonna ma xerreġ demm Marja u laqqas ikun xtaqet ma setgħetx. Ġesu Alla jisma' biss fejn hemm id-demm perfett divin imxerret. U l-unika demm perfett divin li ġie mxerret kien tiegħu innifsu fil-vini ta' ibnu Aziz Ġesu ta' Nażaret. Allura meta inti tgħid f'isem Ġesu jiena niġi quddiem Alla, Alla qed jisma' dal-kliem, f'moħħu dan qed jisma'. Permezz tad-demm tal-ħaruf li ġie mxerret għalija nidħol fil-preżenza tiegħek.
U li dal-konċett ilu jeżisti minn mill-bidu. Permezz tad-dem biss kont tidħol quddiem il-preżenza tal-Alla. Allura aħna llum meta l-Kristjan jgħid missier f'isem Ġesu, il-missier qed jismekkara. Missier permezz tad-dem tal-ħaruf li ġie mxered għalija, ħad ismani. Isma' talbi, nidħol fil-preżenza tiegħek. Għalhekk ma tistax tidħol quddiem Alla Padri Pio, la jġejlek Padri Pio min? Li ma dem xerred dan. Padri Pio miskin, m'għandi xejn kontra Padri Pio. Santa Rita, Santa Teresa, il-qaddisin kollha, ara jekk taqbad il-qaddisin kollha ta' Ruma u xxerdilhom demmhom kollha kemm huma, mhux qed inkun b'disprezz qed ngħidu da. Bdew kollha f'daqqa ma jaħfrulek ġdnub wieħed. Imma qatra waħda ta' Kristu ingħadda fid-dnub tal-umanità kollha. Għalhekk permezz ta' Ġesu biss, għalhekk permezz tad-dem ta' Ġesu biss tidħol quddiem Alla, għalhekk permezz u biss it-triq, għalhekk u biss il-ħajja, u biss il-verità, u biss it-triq, u biss is-salvazzjoni, u biss Sit. Ħares spiċċaw bdi. Amen. Grazzi Ġesu. L-ewwel Ġwanni, kapitlu 1. Kapitlu 2, ħanes spiċċaw bdi, ħanitolbu. Praise and worship team, please come quickly. U lidi, dan qiegħed nikdbu lilkom biex ma tindimbux. Imma jekk xi ħadd jidneb, aħna għandna difensur. Kemm hawn min jgħidu għax dak id-difensur tiegħi u dik id-difensur. Le qalbi difensur wieħed għandek. Quddiem Alla l-Missier, lil Ġesu Kristu l-ġust. U biss li ħallas għal nubietna. Mhux għal tagħna biss, iżda wkoll tad-dinja kollha. Kapix aħwa? B'Ġesu biss nidħlu quddiem Alla, b'Ġesu biss, għalhekk titlob biss f'isem Ġesu. Għalhekk titlob biss lil Ġesu. Għalhekk tkeċċi xjaten biss f'isem Ġesu. B'kull rispett. Prova toħodniex ħażin, qed nipprova nkun ġenwin sinċir. Meta ġieli rajt ċertu nies ta' ċertu ministeri ta' Ruma Kattolċi jibdew jitolbu jkeċċu xjaten ma nafx kemm il-isem jibdew isejħu u bil-Latin u bil-lingwi u jibdew sejħu l-elenku ta' nies. Ġesu kif ħarġu mix-xjaten? Barra! Jiena u inti kif noħorġu? F'isem Ġesu Kristu barra. That's it. Meta jien nisimgħu nid-demonju, meta jibda jara lili, mhux lili ħajjara hekk, lil xi ħadd jibda juża dawn l-ismijiet kollha, id-demonju jaf li inti laqqas tafu l-Ġesu. Id-demonju jaf li inti laqqas għandek ħiel tax qawwem fl-isem ta' Ġesu. Allura taf xi tkun tagħmillu tkesksu mhux toħorġu. U Ġesu ma qalhomx morru kesksu x'jeden kollha biddi. Le qalhom morru keċċuhom il-barra. Imma tkun taf il-Ġesu. Għaliex jekk ma tafx il-Ġesu, ix-xitan jitħaq bik u għandek il-periklu li jista' jaqbes fuqek. Meta jaqbes fuqek ġifieri, mhux iġentom Kristjan, għax ma jistax immiss il-minu Kristjan, ma jistax immissu. Bħalma ġara fl-Atti tal-Apostli kapitlu 19, fejn kien hemm assassin Lut li bdew ikeċċu ix-xitan minn xi ħadd u qalulu għalhom hekk qalhom f'isem Pawlu. Jew f'isem Ġesu li Pawlu qed jippriedka. Niskunġrawk biex toħroġ minn dar raġel. U għalilhom il-Pawlu nafu. Il-Ġesu nafu, int minn. U qabeż fuqhom tom xoba u ħarġu kollha patata barra. Għax il-Bibja tgħidlek neżżagħhom arwenin. Għaw Malta, tidnajdilkom meta daħal Kristjaneżmu. Meta ġi Pawlu, wara telaq Pawlu mbagħad daħal ruxma ta' reliġjoni oħra u reġa' daħal reċenti ftit ilu. Pija reliġjon ta' Ruma Kattolika kienu, ma kienx Kristjaneżmu. That's it. Ejn nitolbu. If this is tough for you to swallow, take some water. With love. Hija l-verità. U jiena ma nistħix nimxandar il-verità. Kulħadd jitlob miegħi. Itolbu miegħi, kulħadd jitlob. Holiday issa stess.
Illum issa qadis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Grazzi tal-verità. Għatini kuraġġ mulej biex nara fil-verità. Anke jekk xi kultant dik il-verità tiċċalenġjani u xi kultant hija jibsa. Mulej, berek il-kattolċi kollha ta' pajjiżna Maltin u għawċin berikom. Itfa' fuq dan il-pajjiż, fuq il-kleru tal-Knisja Kattolika. Itfa' l-ispirtu tal-revelazzjoni. Itfa' spirtu tal-verità. Aftħilhom għajnihom bl-imħabba tiegħek u l-għiħnina tiegħek. Għatihom il-kuraġġ ma jibżawx ix għandu l-verità. Għaliex hawn ħafna għandhom il-ġuħ għall-verità mulej. U dawk li għandhom il-ġuħ il-verità, dawk bissu mad-denja għall-verità. Mulej, we are not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Aħna ma nistħux mill-Vanġela ta' Ġesu Kristu. Għax permezz tiegħu biss u fih biss mis-salvazzjoni għall-bnedmin kollha. Lilek kull glorja u tifħir. Fisem Ġesu, amen. Għaw xaħat il-lejla ili pastorin il-lejla nixxina taħħajt il-Ġesu. L-unika salvatur, l-unika ħajja, l-unika triq, l-unika nibbi pa' salvazzjoni tijaj. Għaw xaħat u l-idek, għaw xaħat taħħajtek il-Ġesu l-ewwel darba. U l-idek, għaw xaħat. Grazzi Ġesu. YouTube, jekk inti tixtieq taħħajtek il-Kristu jew fuq televizjoni, kemm xi ħaġa li qedlek jiena, tħallix tfixklek, mur ħarbel il-Bibja, ħarbel sew. Jina inti li ma nafek ftakar, ġifiri żgur m'għandi xejn kontra tiegħek għax aqas nafek minn inti. Imma laqas li kieku nafek m'għandi xejn kontra tiegħek bħala persuna. Imma inti tħobba l-verità, x'hekk ma tħobbix m'intix ħassiba. Il-verità jsiba min ifittixha. Imma jekk trid issiba l-lejla u tgħid smajt il-kelma u verament tixtieq tibda ħajja ġdida ma' Ġesu. U les li tagħmel dan il-pass biex tkun verament ta' Kristu toġġob il-Kristu. Ejdi talba warajja, jgħidlu missa qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu huwa l-iben tal-ħaj. Ġesu, aħsilni issa stess bid-dem prezzjuż tiegħek u imlini bl-Ispirtu Santu. Mexxini fil-verità tiegħek u għatini l-kuraġġ li ngħid le għall-gideb, ngħid le għal dak li mhux sew quddiem għajnejk mulej u ngħid iva għar-rida tiegħek. Mulej tiegħi u għala tiegħi. Int biss li mitt għalija fuq is-salib. Permezz tal-mewt u l-qawmin mill-imwiet tiegħek insalvajtni. Għatini qalb għalik mulej. Ma nafx kif inħobbok kif imiss. Għallimni nħobbok mulej. U aħfilli fejn qastek. Sew fejn jien naf jew jien awer u fejn anka minix awer. Aħfilli mulej. Millum il-qudiem jiena ta' Ġesu Kristu. Ġesu għal mulej tiegħu u s-salvatur tiegħi. U lilu biss millum il-qudiem nadura, inqim, nitlob nfaħħar. Għal dejjem ta' dejjem, lilek missier u permezz tal-Ispiritu Santu fl-isem glorjus tiegħek Ġesu. Amen. God bless you. Jekk inti għaddik it-talba, illum int salvat. Amen, amen. Illum ismek ġi miktub fil-ktib tal-ħajja. Illum int għandek il-ħajja ta' dejjem. Il-passat għadda, beda ġdid. Issa, ibdej mixi mal-mulej, ibda qra l-Bibja, tkellem mal-mulej minn qalbek. U jekk ma tax fejn għandek tmur biex issaħħaħ, ejja naqgħod kull nhar terba' u nata sibta hawnhekk fis-seba' ta' filgħaxija u l-ħadd filgħodu fl-10. Dan il-weekend is-sibt u l-ħadd li ġej. Ħajkonna magħna il-Pastor Henry Hinn minn ġewwa l-Amerika. Ejjew ħajkonna jumej healing service ma' dar-raġel tal-mulej li ħajkun ta' barka kbira għal pajjiżna u għal dal-poplu. Narawkom il-programm jmiss u s-service li ġej, is-sibt li ġej. God bless you. God bless you. Hallelujah. Amen, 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 amen. Jekk hawn xi ħadd li għandek bżonn it-talb oħroġ issa stess